Il-proġett tas-Central Link jista' jibqa' miexi kif ppjanat wara li l-Qorti tal-Appell ċaħdet appell minn grupp ta' organizzazzjonijiet u ftit individwi kontra it-twettiq tiegħu. F'konferenza tal-aħbarijiet f'Ħattart, waħda mill-lokalitajiet li se jibbenefikaw minn dan il-proġett, il-Ministru għall-Infrastruttura Ian Borg qal illi il-Gvern u Infrastruttura Malta ikkumbattew ma' ħafna rwiefen biex jassiguraw l-approvazzjoni ta' dan il-proġett li ilu fuq l-ixkaffa minn żmien il-Prim Ministru Borg Olivier. Dejjem kien hemm reżistenza għalih, dejjem kien hemm tkarkir tas-saqajn, aħna ser inwettquh għaliex in-nies qegħdin magħna u n-nies trid dan il-proġett, hemm bżonnu. Il-Ministru Borg innota li d-deċiżjoni tal-Qorti tal-Appell segwi 4 deċiżjonijiet oħra favur it-twettiq ta' dan il-proġett, fosthom mill-Awtorità tal-Ippjanar, mit-Tribunal ta' Reviżjoni tal-Ippjanar u mill-Kummissjoni Ewropea. Konferma wkoll l-Awtorità tal-Ippjanar li dak iż-żmien kont politikament responsabbli tagħha imxiet b'mod korrett waqt li ddeċidiet fuq applikazzjoni ta' Infrastructure Malta. Saħaq li l-Gvern u Infrastruttura Malta kellhom raġun li bdew dan il-proġett b'investiment ta' 55 miljun euro. Fl-istess waqt innota b'sodisfazzjon stħarriġ li wara żieda fl-appoġġ mill-pubbliku. Il-Kap Eżekuttiv tal-Infrastruttura Malta, l-Inġinier Fredrika Zoppardi qal li l-mira tal-Gvern hi li l-proġett jitlesta fi żmien sena u nofs. Sodisfatt immens għax huwa proġett li se jkun qed jagħti ħafna benefiċċji u għal iktar proġett anzi mill-proġetti kollha se jkun qed jagħti 16 euro għal kull euro investiment u għal daqstant iva aħna determinati li qabel ma tibda l-sena skolastika tas-sena d-dieħla dan il-proġett inwettquh. Anzi se nagħmlu ħilitna biex forsi anki inwettquh qabel. L-Inġinier Zoppardi spjega wkoll kif b'din id-deċiżjoni il-proġett jista' jibda miexi b'ritmu aktar maġġel u jsir f'diversi fażijiet. Qal li l-ewwel fażi tal-proġett tinkludi xogħlijiet bejn iċ-ċimiterju ta' Ħattart u it-Tinċita. Spjega illi s-sewwieqa li jkunu qed isuqu mill-imrieħel lejn it-tramuntana tal-pajjiż se jkunu jistgħu jużaw it-triq il-ġdida. Il-Kap Eżekuttiv spjega li saru bosta devjazzjonijiet biex ma jinġemax it-traffiku tul ix-xogħlijiet. Nħeġġeġ anzi kemm lis-sewwieqa u kull min juża t-toroq tagħna sabiex isegwi l-avviżi noħorġu, isegwi it-tabelli li konna anki fit-toroq tagħna sabiex nassiguraw li il-traffiku jkun iddevjat bl-aħjar mod ħalli anki x-xogħol jibqa' għaddej b'mod gradwali u nlestu fil-ħin. U għatem jgħid li Infrastruttura Malta ħadmet qatih biex dan il-proġett illi se jwassal ukoll għal tnaqqis kbir ta' tħaħen fl-arja jieħu lanqas art possibbli minn dak li kien ippjanat. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.